Ir-raba' edizzjoni ta' Vivanda mit-22 sal-25 ta' frar ġewwa l-MFCC ġewwa ta' Għali. Il-ħnies tal-ftuħu minn l-10 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija il-ħamis u s-sibt u l-ħadd sad-9 ta' filgħaxija. Il-fuq minn 300 kok kemm lokali kif ukoll barranin sa jkompetu fil-kompetizzjoni Malta Kulinarja li ssir kull sentejn fejn il-ġurija internazzjonali sa tagħżel ir-rebbieħ ta' numru kbir ta' kompetizzjonijiet tat-tissjir. Żuru Vivanda u tistgħu tilbu ħafna premijiet.